Illum se naqra storja oħra minn ktieb L-aħħar majnata ta' Bertram Portelli, storja b'saħħitha ħafna, jisimha Kekina tal-Inbit. Qatt ma kienet rad daqshekk nies it-triq ta' Kekina, kienet waħda mill-eqdem toroq tar-raħal, iżda wkoll waħda mill-aktar misterjużi. Ħadd ma kien jissogra jersaq lem jekk mhux ta' malajr u għal-veru bżonn. In-nies tar-raħal kienu semgħu bosta stejjer dwar ġrajiet li seħħew fl-imoddi f'dik it-triq, ġrajiet li kienu misterjużi u każijiet li kienu baqgħu ma ssolvewx. L-għajdut kien wasal ukoll f'udnejn tal-posta li meta rar kien ikun hemm xi ittra għal xi waħda mill-5 tidjar li kien hemm fit-triq, 2 minnhom ta' familji edewwa ta' xulxin, kien ifittex jaħrab minn hemm malajr kemm jista' jkun. Tal-Borzini Magazines u tal-LDF Supermarkets qatt ma setgħu jaqalgħu euro minn fuq il-ftit nies ta' dik it-triq għax ħadd ma kien jissogra jidħol biex jimposta l-karti mimlija kulur li kienu jitqasmu bib destinati biex jilqgħu fuqhom xhur tal-patata jew fdalijiet oħra. Iżda għal kull regola hemm eċċezzjoni. Għal kull drawwa hemm dik iċ-ċirkustanza speċjali biex toħroġ il-veto u id-drawwa tinkiser. Imma il-preżenza tal-kurżitajri hi dejjem regola, qatt eċċezzjoni. Żewġ pulizjotti ħarġu mill-bib tal-injam miżbuħ kannella skur u warajhom ħareġ l-ispettur li kien qiegħed fuq il-mowbajl. Is-sirena tal-karozza tal-pulizija minkejja li muta kienet għadha qed iddur dawra mejt u ddawwal bil-blu. F'alternanza ta' dlam u dawl, it-triq dejqa fejn kienu nġemgħu in-nies. Il-folla kurjuża bdiet tola fuq ponot subajja biex tara x'kien qed jiġri. Il-massa għamlet il-kuraġġ lil ħafna nies li resqu lejn dik it-triq għall-ewwel darba f'umurhom. Il-biża' li kienu trabbew fih minn xkunithom, biża' meqjus kważi b'domma minn nies tar-raħal, inqeleb mill-kurżità għaċċana. Ftit tal-ħin wara deru ħerġin mid-dar ta' Kekina 3 persuni libsin l-abjad minn fuq s'isfel, bħalqhom moħħbi wara qagħta bajda u blingwanti f'idejhom. Fit-triq inħoloq sħiħ. Is-sħana tal-Ulju bdiet tagħmel tagħha. Kekina ttawlet minn bejn il-persjani tat-tieqa li kellha fil-kamra ta' maġenb il-bieb ta' barra. Berqet kemm għajnejha biex tipprova tara aħjar imma baqgħet ma lemħet lil ħadd. Ħasbet jekk kellix tagħmel il-kuraġġ u tixref il-barra mill-bieb. Kienet diġà għamlet l-ewwel pass iżda resqet lura u mill-ġdid suspettuża għarxet beżana mill-persjana. Qalba żiedet fit-taħbit. Derila li kienet rad dell. Wara ftit, minn taħt il-għajn lemħet ċaqliqa oħra. Imbagħad oħra, kif ma kienitx indunat qabel. Qabel ma moħħa kien se jibda jiġri biha, rat wieħed minn dawk ix-xjaten jiġru u jgħaddu baxx minn taħt it-tieqa. Ħasbet li mnalla kienet ħasbitha darbtejn qabel fetħet il-bib ta' barra. Ara fejni? Instema' jgħajjed leħen ix-xitan il-kbir. Ta' miegħu bdew jgħidu aktar minnu. Kienu lemħuha xorta waħda, avolja kienet inħbiet wara l-Persjani. Imsarina niżlu f'saqajja. Kien kollu tort tagħha li kif lemħet fl-inqas del ma kienet skappat tiġri fl-iktar kamra imbeda tad-dar. Kekina tal-Inbit, mhux dejjem trid, imma meta trid, ara xi trid. Id-daħka mxajtna daqqet il-gran final sakemm bħal marċ il-banda ta' tfal imxiet iddoq in-noti u Kekina bdiet tisma' l-ħoss jitbija dejjem aktar minn dara. Intefet bil-qiegħda fuq poltruna mqatta bil-fowm ħireġ minnha. Qafset għajnejha ma' xulxin u ħasbet li għal dakinhar kien se jkollha titrejjaq b'dak li kien tfadlilha miljum ta' qabel. Ma kienitx se toħroġ tixtri għax kienet tkun
qed tistieden it-tajjir ta' dawk l-4 titfal jew kemm kienu qishom gwardjani tagħha għassa għaliha. Kienet taf li jekk tinsertom fit-triq kienet tpoġġi saħħitha fil-periklu. Kollox kienet qed tistenna minn għandhom. Kekina kienet qorbot il-85. F'dawk l-aħħar ġimgħat kienet sfat il-mira ta' dawk it-tfal li ma kienx tafhom u li lanqas huma ma kienu jafuha. Kull jum ta' dak is-sajf imqaddes kienet spiċċat tgħixu bħal priġuniera f'dara, ħlief għal dawk il-ftit minuti meta bħarba kien jirnexxiela tiskappa lil gwardjani u tmur tixtri xi ħaġa biex ikollha x'issajjar. Iddum ħafna barra ma setax għax kienet tibża li xi ħadd mill-gaj tax-xjaten kien jintebaħ bil-ħarba tagħha u jġib lil gwardjani sħabu. Qatt ma ftakret li kienet għamlet ħsara lil xi ħadd, iżda dawk it-tfal kienu ħalfu li jaqbdu magħha u jagħmluha ħajjita infern. Kien qed jirnexxielhom. Xi ħadd kien waslilhom li f'Żożita Kekina kellha ħanut tal-inbit. U għalkemm din ma kien fiha xejn tiżżufjetta fuqha, il-gwardjani kienu dawruha f'ċajta l-aktar solenni, immużikata u rrimata. Għal-bidu li għannew għal-Anja, Kekina kienet ħaditha bħala ċajta u tbissmitilhom lura. Iżda wara ftit tal-jiem intebħet li dik li ħasbet li kienet ċajta innoċenti kienet realtà ħajna mimlija ħdura. Kienet għadha ma qabditx ċart ta' x'kienu qed jgħidula. Fehmet biss l-ewwel parti, Kekina tal-inbit. Iżda mbagħad ħlief il-kelma trid ma kienx qabdet. L-akbar ħmar il-lejl bdiet tgħixu tul il-jum. Id-dar kienet ħabs komdu, ċella kennija li xorta kellha l-ktajjen tagħha jħaxfxu ma' riġliha. L-tfal ta' barra ma setax tafdhom u ma kienx taħlef sa fejn kienu kapaċi jaslu. Għax-xjaten, ir-ring and run kienet saret drawwa antika. ċajta li ma kienx għadha ddaħħaq. Li kienu avvelewa quddiem in-nies kien fiha u ma fihiex. Iżda ma setax tneħħi minn quddiem għajnejha meta xi ġimgħat qabel kienet ħarġet mid-dar u spiċċat għal wiċċa mal-art. Il-bambin kien ħelisiela dakinhar. Ix-xjaten kienu rabtu spaga ħoxna mat-tieqa li kien hemm fuq kull naħa tal-bieb ta' Kekina, f'forma ta' mejjilla, biex l-ispaga tiġi kemm l-isfel minn irkoppet ix-xieħa. Wara, it-tfal kienu niżlu n-niżla tat-triq biex jaraw iseħħ qudiemhom id-dram li kienu kitbu l-iskript tiegħu u li fih qiegħdu lil Kekina bħala il-kummedjanta ewlenija. Kif ħarġet minn dara, Kekina kienet waqgħet għall-wiċċa u għamlet diversi jiem l-isptar qabel ma reġgħu bagħtu għad-dar. Wiċċa kien baqa' mbenġel u l-ħadd tal-lemin, il-ħadd ġifieri bl-Ingliż ngħidulu ċ-cheek in il-parti tal-wiċċ, il-ħadd tal-lemin kien sfigura xi ftit. Kekina tal-inbit sikret waħda sew u belet qarblu tad-dawl. Hekk kienu ftehmu li xandru għax-xjaten u l-kelma ġriet aktar minn buffura riħ. L-għajdud dwar it-triq ta' Kekina kompla jiżdied. Braden, il-kap tal-grupp, fetaħ paġna fuq Facebook jumejn qabel u ta' l-isem Kekina tal-inbit, għada trid. Kien irnexxielu jieħu ritratt lil Kekina darba waħda iju ħirġa mid-dar u r-ritratt tefgħu bħala profile picture. U sħabu ma damux wisq ma bdew jistiednu lill-oħrajn tamparhom biex jillajkjaw il-paġna l-ġdida tagħhom. Il-membri tal-klikka li l-kolt qiegħdu bħala amministraturi kienu ta' kuljum jippostjaw xi ħaġa li tkun qalet ix-xieħa meta tarhom. Inkella kienu jikdbu xi jkunu għamlula. Jekk ma kienx ikollhom verità xi jxerdu, kienu jivvintaw. Il-likes ta' ħbiebhom qatt ma kienu bid-dieta. Kekina kienet il-ġugarell rigal għal dak is-sajf. Dakinhar
Kekina irnexxila tieħu biss ftit brodu li kien tfadlilha minn ta' nofsinhar. U wara kielet biċtejn ħobs li kellha minn ta' 3 ijiem qabel, meta l-aħħar kien irnexxila taħrab ħarba. Il-bqija tal-ġurnata qatteta bil-qiegħda fuq il-pultruna l-imqatta, bl-inkwatru ta' żewġa f'idejha, tibki u taħslu bidmuħħa. Waqt li ċċaqlaq kemm xuftejha, bdiet titlob lil żewġa f'qalba biex iħenna liha u biex minn fejn kien jagħmel xi ħaġa ħalli jeħlisha minn dawk it-turmenti. Bida mkemxa bdiet tmellislu wiċċu fuq il-ħġieġa tal-inkwatru u d-demat li waqgħu fuq il-ħġieġa bħax-xitat lanġas mat-tieqa tal-kċina ħallithom hemm u żelġithom bida għax ħasset li bekk żewġa seta' jifhem aħjar dak li kienet għaddejja minnu u forsi aktar jitħajjar jagħmel xi ħaġa biex jgħinha. Ħasbet li kieku għadu magħha kien forsi jbeżża l-xjaten. Kieku kien ikollha għal poħra fuq ix isserraħ u tibki. Kieku kien għadu magħha kien ikollha ma' min titkellem u tiftaħ qalba. Iżda issa setgħet biss titkellem ma' karta safranija, biġbija antika, magħluqa għal dejjem fi gwarniċ bi ħġieġa antika, iddestinata li għal dejjem tibqa' tifret lil Kekina minn żewġa. Il-lejl kien għadu ma daħalx, iżda ħassita fil-bżonn li tistrieħ. Telat bil-mod tarġa' lejn kamrita. Xi darba kamrithom, u mingħajr ma ħabblet moħħha biex tbiddel il-ħwejjeġ li kienet liebsa bihom, intefet fuq is-sodda l-kbira. Ħsibijietha bdew iduru dawra mejt u għajnejha bdew imorru biha. Ħassita lubina qisu bejn meta wieħed ikun bejn rieqet u mqajjem. Ħassita lubina sakemm semet isimha jissejjaħ. Inħasdet. Ma kienx taf jekk ħolmotx jew le, sakemm komplit tiġi konxja li kienet imqajma, mit-tieqa li tagħti għal barra semet ir-ritornell. Kekina tal-inbit, mhux dejjem trid, imma meta trid, ara xi trid. Għadset wiċċa mkemmex fl-imħadda u wasret il-ftit dmuħ li kienet tfadlilha misturi. L-għada, Braden ftiem ma' sħabu biex jiltaqgħu fejn il-venda fid-9:09 ta' filgħodu. Kienu diġà ftehmu mhux se jagħmlu, kienu jafu li qed jissograw iżda s-sogru għal daħqa tajba kien ta' min jieħdu. Il-petrolju okej x'għalejk? Staqsa Braden bħalli kieku qed jagħmel inventarju tal-affarijiet li kien hemm. U iwa ħi, hawn qiegħed taraħ, wieġbu daqsxejn ta' pespusu mit-tul waqt li jolla l-landa li kien ħa baxx mill-garax ta' missieru. Buli, tajjeb, sulfarini hawn fil-but. Għandi wkoll. Kompla jarraġuna waħdu Braden waqt li bidu tabta fuq il-but tal-lemin biex iħoss il-kaxxa tas-sulfarini. Kulħadd hawnux. Nistgħu mmorru naħseb. X'inhu? Ix-xalejk ħareġ l-smartphone mill-but u għafas il-buttuna t'isfel. Fuq wiċċ il-mara f'qira mill-ħwejjeġ li kellu bħala screensaver ra il-ħin. Id-9:09 Braid, għajjat ma sieħbu mingħajr ma jaf. Tajjeb, qegħdin tajjeb. Tal-inbit xi 10:45 toħroġ is-soltu. Tlaqna nies mela. L-4 xjatin gwardjani bdew mixjin lejn it-triq id-dejqa destinati li jagħmlu dak li kellhom f'moħħhom ħalli jkunu jistgħu joxew jaraw lil Kekina tnewwaħ. Komplew neżlin l-isfel sakemm waslu fit-triq li bil-ħitan għoljin tagħha ix-xemx kienet titħabat biex tniffet xi raġġi fiha. Issa kif temna dar Braden fuq it-tlieta l-oħra waqt li bidejh ġabarhom f'qaqoċċa. Storbju xejn. U meta qed ngħid xejn, ifisser xejn. Ħalli x-xieħa taħseb li llum se nħalluha bi kwieta. Nistaħbew wara dawk iż-żewġ karozzi mkissra li hemm mal-ġenb qed tarawhom u kif narawha li ħarġet nagħmlu xogħolna. Nista' nistaqsi xi ħaġa? Olla subajh ix-xalejk qisu kien qiegħed l-iskola. Ejja, Isa, malajr għax se jsir il-ħin. Tajjaġġ. Kif se nagħmlu għall-petrolju?
imbagħad. X'jiġifieri? Ġifier kif se nqabduh il-bib? Mhux kif temna l-bieraħ tubu. Kif ngħidlek jien, iftaħ it-tab tal-landa u ibda xerdu mal-bib sakemm dbattlu kollu. Imbagħad ħalli f'idejja. Ftemna men? Ix-xalejk ta' daqtejn brasu l-isfel bħala sinjal ta' fejm u imbagħad l-erba' li huma marru jistaħbew fejn kien qalilhom Brejdin waqt li dan għad fit-tarf jarrex għal xkejn jara lil Kekina ħirġa. Waqqaf widnejh beraħ biex ikun jista' jisma' sew is-serratura tal-bib iċċaqċaq. U hemm tintemm l-istorja tagħna meħuda mill-ktieb L-aħħar majnata ta' Bertram Portelli, l-istorja jisimha Kekina tal-Inbit. Tajjeb li ngħid li din l-istorja il-konklużjoni tagħha, jekk nista' ngħidula hekk, qiegħda fil-bidu. Dan ġieli narawh ukoll f'xi films meta film xi drabi jibda mill-aħħar imbagħad joħodna fi flashbacks lura. Hekk ġara l-istess ħaġa f'din l-istorja ta' Bertram Portelli, Kekina tal-Inbit.